Hello? Nkellem lil-Viktor Lafira, Sinjura. Fiex fin jiġi? Dal-waqt tiġi? Min inti jogħġbok? Hello? Hello? Ara taħseb li se naqta' qalbi. Kemm domt Vik? Għadhom kemm ċemplulek? Kellna board meeting. Għallek meeting? Ma nistaqsejtu minnu, il-telefon inqata'. Immin tallek xi ħaġa. Ili mill-bieda aħna nafux f'siktek. Hello? Għalik.
Hello. Iva jenu. Għajdli int minn int. Jak ma tajdlix minn int. Jak ma tajdlix minn int naqta. Xaħat mandux jagħmel. Xaħat ma jistax jorqot u jara ma min jaqbad. Arħalli mun nagħmel daqsxejn ħalib. Hello. Hello. Isma' inti tħallina bikwietna. Ma trid issib ruħek fi kwik kbir mal-pulizija jeħtieġlek tisma' minni. Pulizija. 10,000 lira. X'inhi dil-biċċa fik? Ma nafx se naqbad nagħmel. Nħossni ser niġġennen. Nħossni ser niġġennen. Għatlek li kellek xi ħaġa tinkwetak? 10,000 lira jgħidite? Għax ma għajtux b'kollox lill-pulizija? Ma smajtux qalli? Jekk nitkellem, itħajjarni fl-arja bil-karozza b'kollox. Int qis li toqgħod bajnek miftuħa tajjeb, Peter. Ara li jekk kien għala xi ħaġa ċempilli mill-ewwel.
Il-basket fejnu? Fej għamiltu l-basket? Dak il-xieħ. Zguru. Hello. Hello? Isma' different. Il-basket kien ta' ċaruta waħmar. Għadu żewġ it-tfal, tifel u tifla. Terqu l-lemin tal-playing field. Ħaffer, għassej kollox xitajt ma' mazz. Iva? X'inhi? Ħaduh it-tfal, ħalleh bidejja lil dak. Max ma kienx it-tort tiegħi. Le, anzi, fuq il-post, kont hemm qabel il-ħin, mhux dawk il-mnijat ta' tfal ħassru li kollox. Ara, seraħ rasek, tux sir. Il-flus sa' għadha jkunu fidejk. Ħalli fidejk.